It-tfal li jgħixu fil-Kottonera se jkollhom l-opportunità li matul dan is-sajf jattendu sessjonijiet ta' taħriġ b'xejn fil-Kulleġġ de La Salle. Dawn is-sessjonijiet se jiffukaw fuq il-ġiri, l-qbies u disċiplini oħra bilanni dawn it-tfal itejbu l-ħiliet tagħhom fl-atletika, dan permezz ta' ftehim li sar bejn il-Fondazzjoni Kottonera u l-La Salle Athletics Club. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Harrison Zerafa Ċifelli. Zerafa Ċifelli sostniet kif il-Fondazzjoni Kottonera tieħu rwol importanti u ċentrali fil-ħajja komunitarja tal-ibdiet tal-Kottonera. Ninsab pożittiva ħafna u konvinta li permezz ta' din l-inizjattiva u kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni Kottonera, bejn il-Kulleġġ Santa Margherita u l-Kulleġġ de La Salle se nkomplu ninvestu fil-futur tal-komunitajiet tagħna, fil-benesseri ta' tfal tagħna, kif ukoll fil-viżjoni ta' Malta 2050 li tagħti importanza kbira lill-isport u lill-attività fiżika. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Kottonera Joe Mizza qal li din l-inizjattiva qed tingħaqad ma' kullana ta' inizjattivi oħra li din il-fondazzjoni qed tagħmel. Dina hija l-ewwel darba, però aħna żgur perswasi illi dina s-sena d-dieħla u snin ta' wara nikkoperaw iktar u naħseb inżidu wkoll għax jidher li l-konkurrenza tal-istudenti mill-iskejjel primarji ta' Kottonera hija konkurrenza tajba ħafna u dak hija xi ħaġa pożittiva il għaliex it-tfal, speċjalment fis-sajf li jkunu miġbulin u wkoll ikunu qed jieħdu xi ħaġa fiżikament u wkoll qed jitgħallmu wkoll u jedukaw ruħhom. Min-naħa tiegħu Mario Bonello mill-La Salle Athletics Club qal kif il-kulleġġ jinsab sodisfattu jħares il-qudiem għal din l-inizjattiva għaliex se jagħtu lura xi ħaġa lill-komunità li joperaw fiha jiġifieri dik tal-Kottonera. Is-sessjonijiet se jsiru matul ix-xhur ta' Lulju Awwissu kull nhar ta' tlieta u ġimgħa bejn is-6 u nofs u 8 ta' filgħaxija fil-Kulleġġ de La Salle.